nerġgħu qudiemu wara tarat il-ħajja nagħmlu ħajja x'tafet. Il-mulej
بعد الشرقية هو عمله حتى ما يستطيع إلا الأنبياء. Grazie.
Spiritu Santo għal dejjem ta' dejjem. Mulej ma'kom mulejkom Alla li jista' kollox isir jibgħet l-Spiritu Santo il-Virgu il-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Bonġu, merħba għal din l-Ewkaristija. Kemmu sabiħ li nibdew il-ġurnata tagħna b'dak li qawwina, b'dak li isaħħaħna, b'dak li jimla il-ħajja tagħna. Illum ukoll hekk fil-ġurnata għażiża tal-erba' nerfgħu ħarsitna. Unpoġġu lil nfusna taħt l-interċessjoni Tomna Marija llum bħala Omm il-Knisja. Nibdew il-laqgħa tagħna Malla tagħna, Malla li huwa ħaj, Malla li huwa l-ħniena nfisha billi nitolbuh isaffina minn ħtijietna. Ħenna lina mulej. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Qegħdin nitolbu wkoll din l-Ewkaristija għall-erwieħ ta' Marlin u Joseph Colero. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, Int tajtna l-Verġin Qazza Marija bħala eżempju ta' mħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel il-Knisja tiegħek jew tħares bħala l-preċett tal-imħabba,
tingħata l-qaddi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin ħad tkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Eluq tat-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, f'isem tal-Mulej Ġesu Kristu, nordnawlkom li żommu ruħkom il-bogħod mill-aħwa kollha li jgħixu fil-qas u li mhumiex jimxu skont it-tradizzjoni li ħadtu minn għandna. Intom stess tafu kif jeħtieġ li timxu fuq l-eżempju tagħna. Aħna ma tażżinniex meta konna fostkom, il-ħobs li kilna ħadd ma tawulna b'xejn, imma lejl u nar ħdimna u tħabatna u batejna biex ma nkunu ta' pis għal ħadd minnkom. Imxejna hekk mhux għax m'għandniex dritt li żommuna intom, imma ridna nagħtukom eżempju biex timxu fuqu. Meta konna fostkom, aħna ordnajnielkom li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem dan anqas ma għandu jiekol. Jagħtikom is-sliem il-mulej ta' sliem innifsu dejjem u f'kollox. Il-mulej magħkom ilkoll. Din hi t-tislima tiegħi bid stess, Pawlu, din hi l-firma f'kull ittra tiegħi kif nikteb jien. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Il-kelma tal-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħieni int u risqek tajjeb. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Imbierek il-mulej minn Sion, jalla tara il-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Ħieni kull min jibża mill-mulej. Alleluja, alleluja. Kull min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kienet jitkellem qal: Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Qiskom oqbra mbajda, minn barra jidhru sbieħ u minn ġewwa mimlija għadam tal-mejtin u kull xorta ta' ħmieġ. Hekk intom minn barra tidhru tassew ġusti quddiem il-bnedmin, waqt li minn ġewwa kolkom ipokresija u ħażen. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tibnu l-oqbra lil profeti, iżżejnu l-monumenti tal-ġusti u tgħidu: kieku konna fi żmien missirijietna ma konniex nissieħbu magħhom u nxerdu demm il-profeti. U bekk waħidkom tagħtu xhieda li intom uliet il-qattiela tal-profeti. Mela issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom. Il-kelma tal-mulej. Fl-Evanġelu nisimgħu il-Ġesu jkompli juża kliem qiebes għall-mexxejja ta' żmienu għall-kittieba u l-Fariżej. Ifakkarna kemm aħna wkoll għandna responsabbiltà l-ewwel nett mhux li ngħidu ma' dawk differenti minna, aħna differenti. Għax aħna mnislim bl-istess mod u fina jeżisti l-istess ħażen ukoll. Ma fl-istess ħin ifakkarna fir-responsabbiltà li aħna wkoll nitolbu għall-mexxejja tagħna. Għalhekk missier irresqulek il-mexxejja tagħna dawk kollha li inti affdajthom b'xi forma jew oħra ta' awtorità, kemm ċivili u kemm fil-Knisja. Nitolbu.
Fl-ewwel qari smajna lil San Pawl fl-Ittra lit-Tessalonkin jgħidilna min ma jridx jaħdem laqqas għandu dritt illi jiekol. Nitolbuk għal ħaddiema kollha. Nitolbuk għal dawk li għaddej minn diffikultajiet fuq il-post tax-xogħol. Nitolbuk ukoll għal dawk li minħabba s-sitwazzjoni ta' bħalissa jinsabu bla xogħol. Provdi lejxin lilhom u l-familji tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk għal morda tagħna, għal dawk li qegħdin l-isptar, għal dawk li huma mtaqla minn mart li fajnejna jidher li m'hemmx fejqan għalihom. Nitolbu. Kun inti l-faraġ għal dawk il-persuni li għadhom kemm tilfu lil xi ħadd ta' għażiż għalihom. Nitolbu. Ilqa' fi ħdanek l-eżis mejtin tagħna. Għatihom il-glorja tal-ġenna. Nitolbu. Kabbarna fid-devozzjoni vera li hija limitazzjoni lejn Omna Marija. Nitolbu. Fiskiet iresqu t-talba personali tagħna. Il-qaħħom issir qaddis dawn it-talbiet il-qaħħom minn idejn ommok omna li tressaq talbietna qudiemek. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Huti, it-tolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Biddel mulej b'sagrament tas-salvazzjoni daw l-offerti li ġibnielek b'qalb ferħana f'din it-tifkira tal-Verġni Glorjuża Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħal eżempju ta' qima spiritwali ta' dik il-qima li bi aħna noffru lilna nfusna bħala sagrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tieba tiegħek int tajt lill-Knisja Verġni il-Verġni Marija bħala eżempju ta' qima vera. I-Verġni li tisma' tħaddam bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. I-Verġni li titlob tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek b'kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u qalb waħda titlob flimkien mal-Apostli kollha.
I-Verġni li tobdi tnissel iben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li jom tal-poplu tal-patt ġdid. I-Verġni li toffri tidher quddiemek fit-tempju bl-ewwel imwieled tagħha u tilqa' li ħajtu joffriha b'sagrifiċċju fuq l-ewda tas-salib. I-Verġni li tisar tistenna bla qiegħda l-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rida tiegħek tistenna l-miġġa tal-Ispirtu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti danu l-misteru tal-fidi tagħna, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ aw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u roddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Saħħaħa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Marlin u Joseph Kolejro, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Nduru lejn missierna u nitolbuh kif għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi sal-pratek, ikull li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull biża', eħlissna minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Uti danu il-ħaruf talla, danu Ġesu, danu Alla tagħna, danu bin Marija. Ħenjin aħna li mistiedna l-dilikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iż-żejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nixtieq fakkarkom li l-lejla fis-6:30 il-Qudiesa se tkun immexxija mill-Isqof Mario Grek. Se jiġi hawnhekk għaliex nhar il-Ħadd huwa jitlaq lejn il-Vatikan biex jibda uffiċjalment il-missjoni ġdida tiegħu. U għalhekk xtaq li anke hu privatament jiġi u jirringrazzja l-Madonna fl-istess ħin jitloba tgħinu. Il-Qudiesa se tkun ukoll trasmessa anke fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi u tas-Santwarju. Imbagħad il-Qudiesa ta' għada fil-għaxija f'dan is-Santwarju se tkun fil-5 u mhux fil-5:30 għaliex għada l-Isqof Mario Grek se jagħmel il-Qudiesa ta' ringrazzjament
u din sejra issir fil-Knisja Rotunda tax-Xewkija. Din ukoll tkun imxandra fuq il-mezzi soċjali tal-Knisja. Nittolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bl-għajnuna ta' Marija, Verġni u Omm, tgħallem il-bxara tajba lil ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ġurnata tajba.